Skoċċista 81 sena spiċċa fil-periklu tal-mewt wara l-waqat fit-triq il-Mediterran fil-Belt Valletta. Il-kassi għal ħabta da s u kwart ta' t-nejn u għara fit zona tal-ampina meta għal-xeraġuni l-anzjan waqa waqt li kien nizel it Fil-post sejja minnu fieħti mediku b'ambulanza għan il-barran l-isptar materdi għal-aktar kura fejn l ġi ċertifikat illi ġarrab bġriħi seri. Fil-kas kienet informata l-magistrat tal-assa bieke l-kritin liħat rejt inkjesta fil-waqt l-investigazzjonijiet